Il-ħadd filgħodu jumbiżel għar-raħal ta' Marsa Xlok, raħal li fi żmien li ġej se jara riġenerazzjoni sħiħa. Illum fil-pjazza ta' Marsa Xlok in-nies setgħu jagħtu l-kontribut tagħhom fuq dan il-proġett u anki jingħataw iktar informazzjoni dwarha. Dan il-villaġġ huwa simbolu ta' dak kollu li huwa Malti, mis-swieq sal-baħar. Villaġġ li skont ir-residenti ħaqqu jingħata nifs ġdid wara li għamel żmien twil minsi. Wara li tħabbar il-proġett ta' riġenerazzjoni tal-villaġġ tas-Sajjieda, ix-Xlukkajri kien ħaqhom iktar informazzjoni u ċans li jgħaddu xi ħsibijiet. Setgħu jagħmlu dan qabel mawra sas-suq tradizzjonali jew l-ikla ta' wara nofsinhar. Dan permezz ta' stand li tella apposta marbuta mal-proġett ta' 6 miljun euro li se jsebbaħ il-lokal. Ħaġa sabiħa Marsa Xlok kien ilu mitluq ħafna u kienu għamlunna l-power station kien ħaqna xi ħaġa hekk għax għat-turisti jaw jiġu u żbaħ minn Marsa Xlok naħseb mawx. I think it's going to make it look a lot cleaner. I think it's going to bring a lot more people here. It'll be more inviting. And I think it's going to be fair for the restaurants as well. And the chairs aren't going to be so close to the water in order for other people to be able to pass like pushers and wheelchairs. In about time li jieħu naħseb semu law nisfel u ġvera x'hawnhekk ġie minqut minn kollox biex ngħidu hekk l-iktar affarijiet meta għandek power station il-kelma hija magħha power fejn inti hemmhekk qed tagħti s-saħħa mela jekk inti għandek l-enerġija li trid tissostni biex ngħidu hekk il-Malta kollha minn hawnhekk ħaqqu li allura jieħu semu kumpens ta' xi ħaġa. U nispera li gawdi kulħadd, il-ħobża ta' kulħadd hemm ir-restorant, hemm il-monti u kollox, imma naħseb sabiħa li jkun hemm il-limitazzjoni għal kulħadd u li flaxija għall-inqas xi niżar mal-monti. Ikunna dejfu sabiħ biżżejjed li tajt qbad toħroġ passiġġata u gawdejnieh kif jidher li ħajkun sabiħ u vera ngħid proset u grazzi tal-li ftakru fina. Il-pubbliku der li japprezza li kellu ċans jagħti kontribut dirett lejn il-proġett biex dan jolqot l-interess ta' kull min għandu x'jaqsam mal-villaġġ, kemm jekk huma residenti u kemm jekk għandhom xi negozju hemmhekk. Kull ma nixtieq inżid li jkun hawn iżjed dixxilpina f'Marsa Xlok. Mhux titawal ġal-baħar kollu kulħadd iwadda fil-baħar u mhux sewwa. Għandna nibżgħu għar-raħal tagħna. Jiena smajt il-Ministru Mezzi l-bieraħ ġewwa l-Uffiċċju tal-Prim-Ministru morru hemm it-tenda u tagħtu kommenti għal proġett iġi. Dawn ma' affarijiet importanti u l-wielet jaħarsew. Tajjeb li hemm il-possibilità li nresqu l-ilment, kulħadd irresqu l-ilment mhux igor għax inbilli ngorru u kulħadd jaħtaf il-xulxejn ma ħajsir xejn. Importanti li l-ilment twasslu u jinstama'. Ikun nuqqas dak l-individwu li ma jġibx l-ilmenti tiegħu, il-kummenti tiegħu, għax ovvjament issa jiġbed l-interess tiegħu tar-restorant ħajġbed jew ir-residenti l-istess. Allura naħseb li tsowm li fer li flok noqogħdu nilmentaw u nargumentaw bejnietna dak li jkun jersaq l-ilmenti tiegħu biex b'mod l-aktar ċivili nkunu nistgħu jintlaħaq kompromess fejn forsi dak li jkun hemm idejati jew opportunitajiet mod ieħor li jkun ħanadu hekk ġust kuntent għal kulħadd. Ir-riġenerazzjoni tar-raħal ta' Marsa Xlok mhux l-uniku proġett li se jsaħħaħ l-identità ta' din iż-żona ta' pajjiżna. Il-pixxina ta' Bir Żebbuġa li qed taraw qed tintuża warajja hija wkoll prova ċara li taħt din l-amministrazzjoni il-proġetti mhux biss jitħabbru imma wkoll jitwettqu.